Skont stħarriġ tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, wieħed minn kull 4 persuni fid-dinja huma affettwati minn problemi ta' saħħa mentali. Fil-ħajja li ngħixu llum il-problemi tas-saħħa mentali qegħdin dejjem jiżdiedu. U minn stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija jirriżulta li f'Malta għandna bżonn ta' iktar professjonisti jaħdmu f'dan il-qasam. L-istudju wera li Malta teħtieġ bejn 45 u 60 psikjatru oħra fis-settur tas-saħħa mentali biex joffru servizz lill-adulti. L-istudju wera wkoll il-bżonn ta' 9 psikjatri li jaħdmu direttament ma' tfal u adolescenti. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija Nigel Camilleri tkellem dwar l-importanza li jkollna aktar professjonisti jaħdmu f'dan il-qasam. Qal li dan l-istħarriġ sar fuq inizjattiva tal-Ministeru tas-Saħħa sabiex jiġu analizzati servizzi offruti lil persuni li jbagħtu mart mentali. Bażikament għandna nuqqas kbir ta' psikjatri jaħdmu Malta qegħdin kważi l-inqas fl-Ewropa. Il-psikjatri li qed jaħdmu Malta huma overwork, qed jaraw 5 darbiet iktar milli suppost qed jaraw pazjenti, allura din taffettwa l-kwalità, il-ħin li għandna mal-pazjenti u l-kwalità. Madankollu f'dawn l-aħħar 4 snin il-lista ta' stennija għat-tfal u adolescenti sabiex jaraw psikjatra naqset minn 10 xhur għal 6 xhur. Kienet 10 xhur u peress li issa bdew qed naħdmu iktar qed nimxu minn mudell ta' mediċina biss ta' tobba biss tal-medical model u qed nimxu għal multidisciplinary team qed jaraw il-pazjenti wkoll in-nurses qed jagħmlu intake assessment u minħabba fek għandna qasna l-waiting list minn 10 xhur għal 6 xhur. Imma biex tara psikjatra xorta hemm waiting list oħra ta' 10 xhur. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija kellha kliem pożittiv għall-investiment li se jagħmel il-Gvern fi sptar mentali ġdid. Hija xi ħaġa pożittiva immens, aħna kuntenti ħafna li ħajkun hemm investiment, ħajkun hemm sptar ġdid, imma ma dan l-isptar ġdid in parallel għandu jkun hemm investiment fil-komunità u crisis team u home-based treatment team biex innaqsu l-ammont ta' nies li ħajspiċċaw jitlu fl-isptar u biex nżommu n-nies jaħdmu fis-soċjetà tagħna u jibqgħu as healthy as possible. L-Assoċjazzjoni ħeġġet ukoll il-Gvern jalloka aktar fondi għal kura fil-komunità. Qalet li dan ikompli jnaqqas l-istigma dwar is-saħħa mentali u jiftaħ possibiltajiet ġodda floti ta' servizzi ta' kwalità fil-komunitajiet lokali.